li kien għaxxejn li modi tagħna. Kull waqt qaddis jitried fl-emozzjoni. Ħalli ġejk f'idejja jew xi ħrafa twila. Il-ħin li għaxna nistennew għajna bil-kelma fuq xuftejna. Tgħidlix li kien għaxxejn, tgħidlix li ħlejna żmien, tgħidlix li ħrafa twila, tgħidlix, tgħidlix, tgħidlix li kien għaxxejn, tgħidlix li ħlejna żmien, tgħidlix li ħrafa twila, tgħidlix, tgħidlix, tgħidlix li ħlejna żmien infittxu fuq xulxin. Biex issa meta ħsibna li se naħfu ħajja, naqsitna l-enerġija u m'għandniex biżżejjed. Lanqas dan il-waqt meta inti ħdejja. Tgħidlix li kien għaxxejn, tgħidlix li ħlejna żmien, tgħidlix li ħrafa twila, tgħidlix, tgħidlix, tgħidlix li kien għaxxejn, tgħidlix li ħlejna żmien, tgħidlix li ħrafa twila, tgħidlix, tgħidlix, tgħidlix. Tħares il-mur biex tara kemm baqalna f'bin, tawwix il-frak ta' dak li kien. Tgħidlix li kien għaxxejn, tgħidlix li ħlejna żmien, tgħidlix li ħrafa twila, tgħidlix, tgħidlix, tgħidlix li kien għaxxejn, tgħidlix li ħlejna żmien, tgħidlix li ħrafa twila, tgħidlix, tgħidlix, Moira, thank you. Victoria, grazie. Grazzi Vittoria, interpretazzjoni stupenda. Grazzi kbir, jek tippermetti li Vittoria ħanisraq żewġ minuti miegħek Moira. Għax dan huwa mument partikolari. Din hija l-ewwel darba anke jien laqas nista' nemmen li l-ewwel darba li qiegħda fuq palk u bdejk m'għandekx lil Chris. Isom qasmuni min-nofs. Għandek raġun. Isma' nixtieq insaqsik, għax inti għandek talent straordinarju. Minkejja li qasmuk min-nofs, Ma rridx nikbi għax illum vera Diane vera għamlet li make-up sabiħ. Insomma, inti għax tabiħa wkoll. Ngħiduha kif inhi. Jien qed nieħu Chris sekkin jgħid li fuqek li kellu mara sabiħa mezz u ejja. Ismani, li rrid ngħidlek hija x'ħajjiġri minnek issa, għandek don li tak il-bambin. X'ħat tagħmel issa wara li ħallina Chris fit-18 ta' frar li għadda? Jiena il-mami dejjem kienet tgħidli you'll be okay, Moir. Il-papa kien dejjem jgħidli u inti mhux kollox jirnexxilek tagħmel.
U Chris kien jgħidli, Chris kien jaf li musib għamana, differenti kienet is-sitwazzjoni mill-parents. Chris kien jgħidli Mojra, inti għandek ħajja, fadallek ħajja xtejx, ejxa. L-aħħar ħaġa, jien nixtieqek li tina sigrit tar-riċetta ta' suċċess ta' żwieġ u l-imħabba inkredibbli li kellek ma' Chris. Għax mhux faċli li ikollok relazzjoni mibnija mhux biss fuq l-imħabba mintom kontu toħolqu l-mużika flimkien. Allora kif kien jirnexxilkom li anke fuq dik kontu taqblu? Inti taħseb li qatt margumentajna il-Marelli. Konta minnu, ta' argumentaw. Ifhem, meta jkollok żewġ karattri strong, xi kultant kważi impossibbli tgħix flimkien, imma aħna kellna il-mużika. Il-mużika kienet xi ħaġa illi qaqditna flimkien. Il-mużika kienet xi ħaġa illi tesprimi ruħek. Kif naqbad nispjegalek, naqbad nispjegalek, kienet isa dik il-kamra sabiħa illi konna morru fiha u miflok ngħidu sorry, morru nagħmlu song flimkien. Incredibli. Isma, tal-aħħar u ħaħallik. Mużika, jekk mu qed jagħmel xejn, il-wirt mużikali tiegħek għax inti parti minnu dal-wirt b'dil kanzunetta tgħidlix fost oħrajn. Ma ta' ħafna kantanti oħrajn. Dak ir-ritratt wis iġib li wis weġad dak ir-ritratt aħjar ma naris. Net ħares sejja. Ħares sejja sabiħ tal-ħajja. L-iktar ħaġa li ħatiqpa toss wara il-mewt ta' Chris. L-iktar ħaġa li jekk mill-memorji sbieħ li għandek miegħu l-iktar ħaġa li ħatiqpa toss u ħatiqpa toss għal dejjem. Il-mużika. Sinjuri, Mojra Stafraċ. Thank you. Ħammorru għal-waqfa ta' ftit riklami, kif niġu lura. Għanna mużika li sejħol ofol tiegħu għax għanna il-finalisti li saħabru imma għanna sorpriża oħra mhux ngħidilkom għalissa dal-waqt.